Hemm bosta ħwejjeġ li l-Maltin jiftaħru bihom, ewlenija fosthom hemm il-ħobża Maltija. It-tim tagħna ltaqa' ma' Joseph Galdes sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tal-Furnara u l-kliem li jużaw. Jiena pratikament involut fis-sena tal-Furnara għax missieri huwa Furnar u dejjem kont ftit żatat u allura kont ninżel ma' missieri minn ta' żgħira ġifieri kull ma kelli 5 snin kont ninżel ma' missieri bil-lejl u dejjem nara x-xogħol għaddej, ġifieri biex nara x-xogħol ma kienx problema. Ovvjament bdejt nikber xtaqt li nagħmel xi ħaġa jiena u ġieli biex noqgħod kwiet kien itini biċ-ċaġina u noqgħod nilgħab biha u daqqa nagħmilha panina u daqqa nipprova xi ħaġa oħra daqqa nagħmilha ftiera u dejjem nesperimenta. Fl-aħħar mill-aħħar ovvjament kien hemm bżonn iktar għajnuna il-forn u allura kelli niġi ngħin iktar ta' spiss biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar naf ix-xogħol kollu kif isiru pratikament nista' ngħid li nafu mill-A sa Z illum. Nibdew billi nitilqu l-aġna, ngħidula nitilqu l-aġna, jiġifieri nitfgħu l-ingredjenti, it-tqiegħ, il-melħ, nitilqu l-aġna mill-ġolbajla, imbagħad nitfgħuha minn ġolbajla nitfgħuha għal ġottilar, minn ġottilar issa aħna ngħidu minn ġottilar għal ġolmejla nitfgħuha insaqquha ngħidu minflok naqbduha minn hemm u nagħmluha hawnhekk dik il-kelma ngħidu insaqquha. Minnaħa biex minn post neħduha post ieħor, insaqquha. Ovvjament sa dan it-tant issir il-fermentazzjoni, jiġifieri nqelbuha ta' spiss nagħmlu sija kull kwarta nqelbuha biex inti tieħu il-fermentazzjoni li ħaqqa. Minn hemmhekk minn ġolmejla imbagħad isir itqattih, nibdew bil-ftajjar, imbagħad il-ħobs, niftħu l-ftajjar, imbagħad naslu biex il-ħobs inkebbuh jitkebbeb u jispiċċa ġottilari. U għandna wkoll il-miżin li għadu l-antika fej jiżen bir-ratal, bin-nofs ratal, bil-kilo, bil-wiżintejn, eċetera, eċetera. Meta ngħidu jiġi ġottilari, ngħidulu impassat. Tpassat billi tippustjah ġottilari. Tippustjah ġottilari u jidħol fil-forn. Jidħol fil-forn billi issa imbagħad hemm il-ħabbies li qed jaħbes il-ħobs. Li jaħbes jiġifieri indaħlu il-ħobs fil-forn. Il-forn hemm l-ewwel nett nibdew mill-gali, imbagħad għandna fejn jiġifieri il-gali fejn nitfgħu l-injam biex naħarqu, biex jinħaraq, biex itellaq it-temperatura, imbagħad għandna s-sentina taħt fejn jaqa' l-irmiet. Imbagħad ovvjament għandna fejn isir ix-xogħol, il-forn, innifsu, nsejħulu forn, imbagħad għandna d-damper biex jiġbed iktar u joħroġ l-arja u issa itella iktar it-temperatura. Ħafna mill-kliem huwa ta' nisel Arbi u wkoll ġifieri Semitiku u huwa wkoll ta' nisel Ingliż bħal kelma damper, galley, dawn huma ta' nisel Ingliż fil-waqt li l-oħrajn għandna ħafna li jissaqqi, tnewwel, taħbes huma ta' nisel Semitiku. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.